Emanuel Mifsud permezz din il-poeżija qed iwassal messaġġ importanti ħafna. Biex joħroġ dan il-messaġġ b'mod ċar u qawwi u qed jagħmel użu mis-sarkażmu. U jażel kliem li nigges il-kuxjenza u jqanqal emozzjonijiet ta' rabra u frustrazzjoni lejn il-mentalità magħluqa u egoista tal-poplu Malti. Aħna ta' kuljum nkunu bombardjati b'messaġġi u appelli li jħeġġuna biex inkomplu nippreservaw u nieħdu ħsieb l-ambjent naturali. Madankollu l-poeta jmur kontra l-kurrent u jgħid biex inkomplu neqirdu l-ftit ambjent li fadlinna u jsemmi li minn xi ħaġa insinifikanti bħal tuħ ta' fjura inkomplu bli neqirdu siġra, nibnu dar u mbagħad inkomplu b'dan ir-ritmu maġġel li nippruvaw neqirdu kull spazju limitat li fadlinna. Aħna ovvjament dan il-kliem imur kontra minn normal u għalhekk nifqu nirriflettu dwar x'qed jgħid għaliex mhux is-soltu nisimgħu hekk. Ovvjament il-kliem ta' Emanuel Mifsud ma jistax jittieħed letteralment imma jrid ifisser l-oppost. Għalhekk permezz tas-sarkażmu Emanuel Mifsud qed jipprova jbiddel il-mentalità u l-attitudni tax-ximportani tal-Maltin li donnhom qed jattu għajnejhom għal problemi serji ambjentali li huma kawża tal-żbalji li qed jagħmlu waħda wara l-oħra. Malta hija gżira żgħira bi popolazzjoni kbira u bi spazju limitat. Għalhekk fit-teorija aħna l-Maltin nafu li għandna nieħdu ħsieb l-ambjent tagħna, imma sfortunatament dan mhux qed iseħħ fil-prattika. Kull fejn tħares madwarek tara biss bini u makkinarju kbir li jintuża f'din is-sena. Ovvjament din mhix ħaġa pjaċevoli u ħafna drabi dan kollu tiseħħ bi ħsara l-poplu Malti għaliex ma jistax igawdi l-ambjent naturali ta' madwaru, ma jistax jistrieħ, ma jistax jiddeverti ma' sħabu billi jmur daw il-postijiet mimlin natura. Problema oħra kbira li qed taffettwa l-arja huwa l-problema ta' traffiku. Kull filgħodu aħna nħabbtu wiċċna ma' numru kbir ta' karozzi li dawn qegħdin inniġsu l-arja u m'għadix nadifa u għalhekk tirriżulta f'problemi respiratorji fis-saħħa bħall-ażma pereżempju. Dan l-aħħar ukoll iltqajna mal-problema fejn il-baħar prezzjuż tagħna ġie mniġġes mill-fish farms. U għalhekk ħafna nies isgħux imorru jgħumu u jistrieħu jgawdu kif kienu jagħmlu qabel fis-sajf. L-iktar ħaġa li laqtitni f'din il-poeżija hija l-mod ta' kif il-poeta juża s-sarkażmu sabiex jurina s-superjorità tal-bniedem. Barra minn hekk jurina wkoll li l-egoiżmu tal-bniedem qed iwasslu biex jikkawżaw ħsara permanenti fin-natura li mhux qed jaffettwaw biss il-bniedem innifsu iżda l-poplu l-Malti ġenerali. Jiena nemmen li l-Maltin qed jikkaġunaw ħsara permanenti fin-natura tal-gżejjer tagħhom. Iżda nemmen ukoll li jekk il-Maltin jikkontribwixxu u jkunu aktar responsabbli għall-azzjonijiet tagħhom, nistgħu nirranġaw in-natura tal-gżira tagħna. Jiena fil-poeżija nħoss li Emanuel Mifsud qed juża ton sarkastiku biex u jeġbdilna l-attenzjoni biex aħna nkunu nistgħu nieħdu iktar ħsieb l-ambjent. F'Malta bħalissa l-ambjent qed inħoss li qed neqirduh milli qed insalvawh għax aħna għamilna ma tantx għandna kampanji u siġar u hekk. U aħna qed nippruvaw jisna iktar nibnu bini u minflok nuru sbuħija tal-kampanja nuru sbuħija tal-bini. Iva, jiena nħoss il-poeżija hija relevanti għal dak li qed jiġri hawnhekk bħalissa. Jiena ġobni kif il-poeta jibda billi jgħid biex nieħdu l-art u s-sema u l-baħar ukoll, imma mbagħad fl-aħħar mill-aħħar jgħidilna li ħażin biex nagħmlu hekk vera nagħmlu hekk qed nagħmlu xi ħaġa ħażina. Il-poeta f'dil poeżija juża kliem dirett u jmur dirett tal punt dan biex jenfasizza kif il-Maltin qed jitkellmu dwar da suġġett li irdu l-ambjent. Nadrab laqas ndunaw li qed nagħmlu dil ħsara, għalhekk hu jrid juża mod ieħor kif iġibna konxji ta' dak li qed nagħmlu aħna. Aħna l-Maltin qed neqirdu l-ambjent għaliex f'kull lokna li nsibu li hemm xi naqra natura nippruvaw nikbnu xi blokk appartamenti jew iktar spazji fejn jistgħu jgħixu l-bnedmin. Għalhekk fl-aħħar mill-aħħar jgħaddu naqra iktar snin naqas ħajkonna iktar ambjent jew naqra imma ma tantx ikun sinifikanti għall-pajjiż għax il-pajjiż żgħir u ma tantx jesa' nies.
Personalment naħseb li s-sarkazmu ħala effett qawwi ħafna fuq ħafna mill-qarrija inkluża jien, però mentu ngħid li meta fl-aħħar ftit versi il-poeta biddel it-ton għal wieħed serju u uża l-paradoss meta qal hu nifs qawwi mur indifin, ħassejt li l-effett kien ħafna iktar qawwi għaliex naħseb li hemmhekk laqatni fil-laħam il-ħaj u ġenni iktar nirrifletti kif il-bniedem meta jkompli jeqret in-natura mhuwiex jinduna li fil-verità bil-mod qed jeqret lilu nnifsu. Onestament naħseb li bħalissa mhux qiegħed fl-aħjar stat l-ambjent ta' madwarna u sfortunatament nemmen li maħniex nagħmlu biżżejjed biex is-sitwazzjoni tagħna nirranġawha nagħmluha għall-aħjar u qed ninduna kif qed ninkomplu nżidu mal-bini u mal-industriji li qed ikomplu jirrovinaw l-ambjent u n-natura u qed innaqsu mill-ġonon u l-ħdura li għal xi wħud ma jfissru xejn, però fil-verità huma n-natura li jżommuna ħajjin. Fil-poeżija ta' Fjuri Bni Kamra laqatni l-użu ta' ton sarkastiku. Kif ukoll laqatni li juża ċertu kliem bl-Ingliż u rajt li billi jagħmel dan it-ton sarkastiku ħarreġ mod iktar ċar. Fil-poeżija jgħid li kont minnek nibni pool u aħna Malta peress li aħna mdawrin b'baħar naturali qed jgħid li anki jekk għandna l-faċilità li mmorru f'post naturali tant sabiħ, qegħdin neqerdu l-ambjent u nibnu pool fejn nistgħu nużaw ħaġa li ġa qiegħda hemm ġa vera sabiħa u li waħda mill-attrazzjonijiet ta' Malta u bażikament qed neqerdu l-ambjent għal xejn. L-ambjent Malti qed naraħ marlura ħafna, speċjalment fil-bini. Il-bini qed isir għal xejn, diġà hemm ħafna bini li huwa mħalla abbandonat u hemm ukoll il-problema ta' traffiku fejn spiċċa b'ħafna r-riżultat ta' tniġġis fl-arja u spiċċajna qed neqirdu l-ambjent billi nibnu ħafna fuq li diġà imbena. Emanuel Mifsud fil-poezija tiegħu l-aktar li laqatni kien is-sarkazmu. Dan għaliex jieħu l-attitudni tal-arrej billi juża l-imperattiv u jagħmilha fit-tieni persuna singular. Dan ukoll jagħmilha biex jisu jwaqqa aktar ċajt il-arrej u jġibhom jisom f'sensihom li jisu Emanuel Mifsud fil-poezija tiegħu ikun jisu jmur kontra l-kurrent kontra dawk kollha li jiktbu favur in-natura. Fl-ambjent f'Malti hemm ħafna spazji ta' natura li qegħdin jinqerdu bl-iskart kollu li qed jintefa' ukoll bil-bini kollu li qed jittella. Ħaġa oħra hi wkoll li fit-tniġġis fl-arja li qiegħda iżżid permezz qisu tat-traffiku tal-karozzi kollha li qegħdin fuq it-torroq Maltin. Jiena nħoss li fil-poeżija ta' Fjuri Bni Kamra joħroġ qawwi s-sarkażmu. Dan joħroġ permezz tal-istil tradizzjonali tal-poeżija li taqra daqshekk kieku kienet kantalina ta' tfal żgħar. Il-poeta tipprova jġdilna saqajna biex iqajjem fina sens ta' kuxjenza biex nindunaw li qegħdin fil-ħażin u qed jikmandana biex inkomplu neqirdu n-natura meta fil-fatt irridna nagħmlu bil-kontra. Jixtieq jurina kemm aħna qed neqirdu n-natura ta' madwarna iżda mhux biss fl-aħħar mill-aħħar qed neqirdu lil nfusna. Jiena nħoss li n-natura f'Malta qiegħda tonqos, jekk tara n-natura f'Malta 50 sena ilu u llum tara nuqqas. Jiena nħoss li hemm bżonn ikun iktar liġijiet stretti biex nqajmu iktar kuxjenza u nqajmu fil-poplu Malti sens ta' kuxjenza lejn in-natura u li jindunaw kemm għandna bżonn li nsalvawha. Laqatni ħafna l-użu tas-sarkażmu fil-poeżija, il-poeta tgħidilna li għandna neqirdu il-natura billi nibnu binjoli, imma fil-verità il-qarrej m'għandux jifhmu b'mod letterali, imma l-oppost u billi jagħmel dan il-poeta tipprova jgħidilna appell u jittama li ma nibqgħux neqirdu n-natura billi nibnu bla doċċ. Fl-opinjoni tiegħi qed nibnu mingħajr ma naħsbu fil-konsegwenzi ta' li ħanbatuhom aħna u dawk li jiġu warajna. Qed nibnu bla doċċ bħal fil-widien u qed nagħlqu l-passaġġ tal-ilma li qed jikkawża għarar. Minħabba l-binjoli qed nibblukkaw id-dawl tax-xemx u min jixtieq juża il-pannelli biex jagħmel l-enerġija mix-xemx ma jkunx jista' jagħmel dan. Il-vers li naħseb li huwa l-iktar qawwi fil-poeżija huwa l-aħħar vers li huwa hu nifs qawwi mur indifen għax il-post tal-bniedem għal-mistri huwa fil-kampanja mhux qalb il-bini. L-ambjent bħalissa f'Malta hemm ħafna bini flok kif kien qabel kien hemm ħafna mhux artijiet, kien hemm ħafna ambjent u hekk u hija ħasra li kellu jkun hekk għaliex qegħdin jieħdu ħafna l-arja u ħafna ambjent
u għalina il-poeta jgħid hekk għaliex iħossaw ukoll u jgħidilna li mhijiex ħaġa tajba li qed nagħmlu aħna. Poeżija hija relevanti għaliex fil-verità hekk qed isir. Il-poeżija ġbitni għaliex hija marbuta ma' żmien tal-lum u fil-verità jgħid punti li huma li jorbtu magħna stess.